Imma li biex nagħlqu il-backbench iktar importanti milli nżommu l-Ministri accountable issa ma nafx fejn tiġri di. Ħlifaw. Prim Ministru illi jiġi jaqgħu jqum jew li jippretendi li d-diskrezzjoni tiegħu hija waħda assoluta li tippermettilu jgħaddi bħal romblu minn fuq kulħadd ikun qed jistiedel l-inkwiet. Hawnhekk ikun deffes dembu x-xitan u jibda l-awġ. F'intervent ta' sija De Bono kien ċar u dirett fid-dikjarazzjonijiet tiegħu. Għamilha ċara li deputat mhux ġugarell. Jekk il-Prim Ministru għandu xi persuna qrib tiegħu li tagħtih il-pariri u li għalih deputat huwa biċċa deputat, li għalih deputat huwa biċċa deputat, bħalli kieku qisu xi toj, xi ġugarell, effett illi jista' jiġi wara snin ta' tgawdija ta' poter minn hemm fuq, allura ma nafx. Dak li jistma' deputat bħala biċċa deputat għandu żball kbir għax deputat huwa elett mill-poplu. Għax jekk allura deputat huwa biċċa deputat, aħseb wara l-poplu kemm jistmaħ aktar bħala ġugarell. Saħaq li l-kabinet ma jistax jgħix f'dinja għalih. Jiena xogħol li għamiltu f'dan il-Parlament, Mr. Speaker. U allura aħna maħniex qed ngħixu f'xi parallel universe fejn il-kabinet jeżisti u jipprospera f'dinja għalih. Filwaqt li l-poplu, il-backbench u l-pjata tad-deputati jillamentaw u jibku xortihom fuq xi pjanet oħra li torbita madwar dik ċentrali tal-Prim Ministru u l-Kabinet. Ta' m'għandix xi pjaneti fuq waħda mill-Kabinet. U fuq l-oħra idur il-poplu u l-backbench u d-deputati jibku u jilmentaw. Mela aħna qed ngħixu fuq żewġ pjaneti differenti. Żied li mhux aċċettabbli li ċ-ċittadini u l-Ministri jkunu stmati b'mod differenti. Iċ-ċittadini nsawtuh bil-frosta, però l-Ministru bl-inkwanti tal-bellus. Kompla li l-Gvern ma jistax jalaq il-backbenchers. Imma li biex nagħlqu il-backbench iktar importanti milli nżommu l-Ministri accountable issa ma nafx fejn tiġri di. Ħlifaw. De Bono sostna li ma jistax ikun li għall-Gvern minn widna jidħol u minn oħra joħroġ. Id-dover li tismani u mhux minn widna jidħol u minn l-oħra joħroġ u mhux biss tismani imma tagħti każi u taħodni bis-serjetà. Timplementa fejn hemm bżonn xieraq mingħajr ma ġġelni nħossni isni qed nagħmellek xi azzjoni. Għax din ukoll biex tagħmel xogħolok il-bambin jaf kemm tajjeb insulti. Saħaq li l-kultura tan-nuqqas ta' kontabilità għandha eruq fondi f'pajjiżna. In-nuqqas ta' kontabilità u tal-frif ta' responsabilità u kultura ta' riżenji tant għandha eruq fondi f'dan il-pajjiż u tant qawwija u reżistenti li meta sfidata serjament irrespinġiet it-tentattiv li tineleb billi għat-direttura talbet ir-riżenja ta' min prova jħodha kontrija. Malta 2012. Franco De Bono kritika b'mod qawwi lill-Gvern dwar il-kontijiet tad-dawlu l-ilma. U nagħmel l-istess argument fl-ixxu tal-kontijiet tad-dawlu l-ilma li huma mal-ogħla fl-Ewropa. Illi mhux biss ollejnihom fl-iktar mument illi pesta żejt kien nieżel, imma fil-verità jekk irridu nkunu onesti mal anfusna, l-ikbar problema li għandna fl-enerġija mhux il-pesta żejt, ma investejniex fl-enerġija. Kritika jibsa oħra kienet dwar id-deċiżjoni li l-Gvern imur għal-heavy fuel oil fil-power station il-ġdida f'Dellimara. Eżempju ieħor li xu tal-power station, il-heavy fuel oil, li jħammeċ u l-marrat. Ħanatu l-poplu rigal ikraħ ta' power station taħdem bi-heavy fuel oil. De Bono saħaq li l-argument li għaxawn ix-xogħol kulħadd għandu jalaq ħalqu mhux aċċettabbli. Żied li l-Gvern ma jistax juża l-kriżi internazzjonali bħala skuża għal kull ħaġa li ma jagħmilx. Għal ħafna ħin waqt l-intervent ta' De Bono kien hemm preżenti terz biss tal-membri tal-Grupp Parlamentari Kollu Nazzjonalista u minoranza żgħira ħafna tal-membri tal-Kabinett. Spikkat l-assenza ta' Karmi F'Sudbonici u ta' Beppe Fenekadami illi jimbagħad daħlu lura fil-Parlament meta De Bono temm id-diskors tiegħu. Il-Prim Ministru Lorenz Gonzi għamel ħin jitkellem mal-Wip Nazzjonalista David Agius waqt li De Bono kien għaddej bl-intervent tiegħu.